Il-kuraġġ huwa nofs il-fejqan sabiex tfiq mill-marda tal-kanċer. Dan kien il-messaġġ ta' Kayleigh u Yandrick, koppja żagħżugħa li fl-ewwel snin taż-żagħżugħa tagħhom kellhom jiġġieldu l-battalja diffiċli tal-kanċer. Kayleigh li llum għandha 19-il sena spjegatilna kif saret taf li għandha kanċer ta' 13-il sena. Jiena kienet toġġani siegħi u wara xi testijiet sabu li kelli kanċer f'siegħi. Mbagħad għamilt treatment, operazzjoni u wara għamilt ftit żgħira treatment oħra u mbagħad fiqt insomma. Storja simili kienet dik ta' Yandrick li spjegalna kif kien wara li ħassu ġieħ u li t-tobba taw l-aħbar ħażina. Jien l-ewwel l-istess bdejt buġieħ fonqi u mbagħad wara ħafna testijiet indunaw li kelli kanser wara mnieħri. Mbagħad għamilna treatment ta' Malta u mbagħad fiqt. Battalja li matula żewġ żgħażagħ li llum rebbieħa fuq din il-marda qerrieda sabu l-appoġġ ta' Puttinu Cares. Il-kuraġġ li għamlulek inkredibbli, ma nimmaġinax kif qed il-ward mingħajru u jgħidulek il-mural li ħadd tiġġieleda il-ġlieda. Ikun hemm familja oħra. Tidħol fil-ward u ssib familja li tilqak. Li dejjem hemm għalik fl-armumenti ta' ħajtek. U l-mewt qatt ma jiġi f'moħħok meta jkun hemm Puttinu fil-ward. Iżda qalb ix-xewk tat-tbatija dawn iż-żgħażagħ sabu l-fjur tal-imħabba. Dan hekk kif kien propju Puttinu Cares laqqahom flimkien u llum Yandrick u Kayleigh huma koppja. Konna grupp ta' żgħażagħ għaqdu Puttinu u mbagħad ħadd grazzja u saqsejta biex toħroġ miegħi u saqilna sentejn flimkien. Fit-tmiem din il-ġimgħa, Kayleigh u Yandrick se jkunu qegħdin jipparteċipaw fil-maratona ta' 60 siegħa ta' Puttinu Cares. Maratona ta' futbol li matula se jkunu qegħdin jilagħbu 800 tim. Dan hekk kif kull xahar qed isifru madwar 90 pazjent tal-kura fl-Ingilterra u għalhekk jeħtieġ li jinbnew aktar appartamenti. Appartamenti li ġew bżonnhom minn trabi ta' twelid sa' anzjani. Yandrick se jkun qed jibda din il-maratona b'nota pożittiva. Dan hekk kif illum huwa b'saħħtu biżżejjed biex jagħmel il-kick-off. Kayleigh u Yandrick xtaqgħu jagħmlu dan l-appell biex il-poplu Malti għal darb'oħra jerġa' jkun ġenerus ma' Puttinu Cares. Jekk iżomm sod u jkollok il-kuraġġ terbaħ l-żgur. U nħeġġeġ in-nies li biex jiġu għall-maratona ta' Puttinu mingħajr id-donazzjonijiet tagħhom. Puttinu ma jistax jgħin lil dawn it-tfal u sagbar ukoll li jitilgħu l-Ingilterra. Il-kuraġġ huwa nofs il-fejqan u anke l-kura issa avvanzat ħafna. U n-nies inħeġġiġhom biex jagħtu donazzjonijiet lil Puttinu.